Statwa ċkejkna tal-Madonna nstabet biswit il-ġisem bla ħajja ta' Miriam Paċ li mietet mirduma f'dara fil-Ħamrun. Dan xedu l-perit tal-Protezzjoni Ċivili Graham Attajt li kienet jagħti x-xhieda tiegħu waqt il-kumpilazzjoni kontra l-4 persuni mixlija li b'nuqqas ta' ħsieb u traskuraġni ikkaġunaw il-mewt ta' Miriam Paċ u ħsara fuq proprjetà privata fost akkużi oħra. Meta komplet tinstema l-kumpilazzjoni l-perit spjega wkoll li għall-bidu kien maħsub li Matthew Paċ, iben Miriam Paċ, kien jinsab maqbut ukoll taħt it-terrapien. Fis-seduta tal-lum xedu wkoll diversi uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili fosthom id-Direttur Emanuel Bsajla li qal li ġie infurmat wara s-satejta wara nofsinhar waqt li kien qiegħed flaqa mal-awtoritajiet tas-saħħa brabta mal-imxija tal-coronavirus. Is-Sur Bsajla spjega li ntuża tagħmir speċifiku biex jittella il-konkrit. Min-naħa tiegħu l-uffiċjal tal-operat tal-Protezzjoni Ċivili qal li hu ordna biex jinġibu l-klieb biex jgħinu tfittxija u ordna biex ħadd ma jirfes fuq it-terrapien qabel ma tinstab Miriam Paċ. Xed ukoll id-deputat direttur tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colejro fejn qal illi fl-operazzjoni ta' tfittxija ntużaw ukoll drones li għenu fit-tfittxija. Kompla jispjega li meta nstab il-mobile ta' Miriam Paċ ħasbu li l-omm iż-żewġ titfal kienet tinstab viċin. Fis-seduta xedu wkoll Dr. Michael Spiteri u Dr. Jonathan Joslin mill-emerġenza u ma qalu li ġew informati bil-każ u qalu wkoll li għall-ħabta tal-10 ta' filgħaxija kienu informati li nstabu traċċi tad-demm li aktar tard sar magħruf li kien ta' Miriam Paċ. Għal-Altu Roka li l-bjan ta' 38 sena li joqgħod il-Marissa tressa il-qorti mixli li sara il-passaporti ta' martu u bintu u Tom lil-Marokkina biex seta' jaħrab magħha lejn Brussell. L-imputat li għandu status ta' refuġjat u permess biex joqgħod f'Malta kien estradit lejn pajjiżna wara li nħareġ mandat ta' arrest Ewropew. Huwa kien arrestat fil-Belġju. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u baqa' jinżamm arrestat. Għalissa il-Marokkina ma tinsabx f'Malta wara illi kontestat l-estradizzjoni.